kantanta ħabba tiegħi. Song verament sabiħa. Min jaf kemm minnkom dawk speċjalment li jisnu Latin u l-Borum, min jaf kemm sfintu għadi. Live, hawnhekk waqt il-programm tagħna The Entertainers flimkien mal-mużiċisti, il-maestro tagħna, għalikom Besa Memmuccio, għalikom Aldwin Borch Majt. Ma, proset, ħafna bessa minn Muccio. Isimha magħha kienet. Iva, llum ma tantx inħobb ngħidew l-affarijiet, imma dedika speċjali lill-mama tiegħi. Oh, imma mhux isimha mammi. Catherine. Catherine, di dedika speċjali għalik. Ma, intu ilek minn hawnhekk ukoll. Proset hemmhekk il-band live taħt id-direzzjoni tal-maestro tagħna. Oh, Alwin, kif aħna? Kollu sew, ovvjament Alwin ukoll hija kantant oħra impenjattiva. Kell opportunità u koll naħdmu flimkien, u għatfadlinna xnaħdmu ġvera. Ħafna. Jalla,
Ekku, ekku. Illol minn rajnik u koll anke f-programmi oħrajn. Pero dal-istin naħseb li huwa l-aktar stil li inti tħobb jeċi jinterpreta vera. Nħobbu ħafna. Nħosnikom. Dan il-Latin, dan il-jazz u l-blues ux vera li tħobb jeċi. Ekku, hemm xi pjanijiet għolwin hekk forsi għal-futur li jinna forsi oħroġ xi single jew inkella. Jew mhux daqshekk, mhix target. Le, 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 jiena nagħmel dan ix-xogħol għax inħobbu. Passjoni. Passjoni, ġifieri ma nagħmlux b'xi tir speċifiku, ġifieri jiena l-importanti li mhux ix-xogħol. Mhux kull kantant ikollu dik il-mira. Jiena l-importanti li mhux ix-xogħol, nieħu pjaċir u mhur id-dar bid-bisim. Inti tagħmel xogħol ukoll differenti. Jiena traduttriċi. Traduttriċi wkoll għax aħd din niftakar il- Kif jirna xilek għajt? Kif tlaħħa? Kollox, ħanajdek. Kollox. Jien għandi ħafna jnuna minn joħod liħsib it-tifel. Ah, proset. Għandi dan il-privileċċju kollox. Tajjeb ħafna. Olwin, aħna sen stiduk biex terġa' tagħna għatmana aktar tajt ukoll waqt il-programm tagħna. Grazzi ħafna jiena nfakkarkom biex tkomplu tibgħatu l-SMS fuq 50 61 4997 bħalma jgħidulkom fost ħafna kompetizzjonijiet għandna propju il-hotspot. U allura wasal il-ħin, maestro, hotspot competition!